L-4 filgħaxija bdiet id-diskussjoni fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar il-kuntratt tal-Isptar St. Philip's. Spikka iżda l-fatt li l-membri bdew jiddiskutu dan il-kuntratt mingħajr ma kienu ppreżentati bil-kuntratt innifsu. Mistoqsi miċ-Chairman tal-Kumitat Charles Manjon meta dan il-kuntratt se jkun disponibbli għall-Kumitat, il-Ministru Tonio Fenech ma setax jintrabad b'data. Indikazzjoni preċiża d-istajx ma nistax nagħti, ġifieri l-kuntratt issa batna bl-aħħar pożizzjoni tagħna anke wara li għamel ir-review l-AG u għajjem xi aspetti li tindirizza propju l-operatur qabel aħna nkunu nistgħu niffirmaw. Ġifieri the ball is not in our court. Matul id-diskussjoni li damet madwar satejn, ħareġ li l-isptar San Luqa ma kienx ikkunsidrat mill-Gvern biex jinbidel fi sptar ta' riabilitazzjoni. Il-Ministru Tonio Fenech għamilha ċara li l-Gvern ma rridx li l-isptar San Luqa jkun iddedikat għas-settur tas-saħħa. Id-deputata Laburista Helena Dalli staqsiet kienet ir-raġuni li għalija ntażel is-St. Philip's u għaliex ma ħarġitx sejħa għall-offerti. It-tweġiba kienet li fl-aħħar 12 sena kienu qed jiġu kkunsidrati sptarijiet oħra fosthom San Vincenz de Paul, il-Mater Dei u l-Isptar tal-Lebrużi. Hawnhekk id-deputata Laburista Mary Louise Colero Preca staqsiet kienet l-ispiża totali fuq l-analiżi li saret ta' dawn l-isptarijiet madankollu uffiċjal tal-Ministeru tas-Saħħa ma kellux tweġiba. Offhand ma nafx, però nġib l-informazzjoni u ngħidlek bil-. Ġi trattata wkoll l-estensjoni li se jkun hemm bżonn li ssir tal-Isptar St. Philip's li l-applikazzjoni għaliha għadha lanqas ġiet sottomessa lil MEPA. Charles Manjon staqsa kif il-Gvern se jkun qed jiffirma kuntratt fuq sptar meta l-estensjoni tiegħu għadha mhijiex approvata. Hawnhekk ġiet ikkwotata korrispondenza fejn il-MEPA tajt li mhux probabbli li l-applikazzjoni tiġi rrifjutata. It is very unlikely that this study would lead to a complete and outright refusal of the proposed development. Ġifieri l-kummenti li tawna ma jindikawx li il-permess huwa impossibbli li joħroġ. Tqajjem il-punt li l-isptar ta' riabilitazzjoni messu mbena biswit l-Isptar Mater Dei, iżda l-Gvern qal li l-priorità hija l-bini tal-isptar tal-onkoloġija. L-uffiċjali tal-Gvern ma kinux f'pożizzjoni li jgħidu bl-eżatt kemm l-Isptar St. Philip's se jdum biex jilqa' fih l-ewwel pazjenti wara li jkun iffirmat il-kuntratt. Intqal biss li l-ewwel pazjenti jidħlu fih 50 ġimgħat. Matul il-laqgħa l-Ministru Austin Gatt oġġezzjona li jintervjeni id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono.